aċċessibbli mhux anke Nedew tliet skemi tal-programm tal-Unjoni Ewropea Erasmus Plus li se jagħtu opportunità lill-organizzazzjonijiet sportivi Maltin biex jingħaqdu ma' sħabhom Ewropej f'opportunitajiet barra minn Malta. Il-programm Erasmus Plus huwa mmirat biex joffri sosten għall-edukazzjoni, għat-taħriġ għaż-żgħażagħ u għall-isport fl-Ewropa. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabbiltà tħabbret l-ewwel skema finanzjata direttament mill-Kummissjoni Ewropea b'investiment ta' madwar 50 miljun euro f'sena. Din se tagħti l-opportunità biex organizzazzjonijiet sportivi Maltin u Għawċin isaħħu l-istrutturi u l-operat tagħhom billi jissieħbu fi proġetti ta' sħubija ma' organizzazzjonijiet f'pajjiżi oħrajn. It-tieni skema hija li mill-2023 il-qudiem kull sena madwar 30 coach minn klabs differenti se jintbagħtu biex jitħarġu barra minn pajjiżna. Sal-2027 se jkunu ntbagħtu mal-150 coach barra minn xtutna b'investiment ta' 135,000 euro. Żgħażagħ sportivi ta' bejn 13 u 30 sena se jingħataw ukoll l-opportunità li jipparteċipaw fi skambji ta' żgħażagħ b'investiment ta' 700,000 euro kull sena. F'kumment lil One News, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall programm tal-Unjoni Ewropea li UPA Joseph Schembri tkellem dwar l-importanza ta' dawn il-fondi. Saħaq li mhux biżżejjed li wieħed jiddedika ħin twil għat-taħriġ, iżda hemm ukoll il-ħtieġa kruċjali li kull sportiv jiżviluppa l-ħiliet personali u dawk soċjali. Hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq l-aspett tekniku tal-isport, imma qegħdin nitkellmu fuq l-element ta' żvilupp personali u dak soċjali. Liema skills li ma' valuri huma importanti immens għall-isportivi Maltin u Għawċin biex komplu jikbru u jsiru sportivi aħjar. Schembri ħeġġeġ lill-organizzazzjoni sportivi biex jagħmlu użu minn dawn il-fondi u jingħaqdu magħhom f'attività li se ssir it-tlieta 29 ta' Novembru fil-Marsa Sports Club biex jiddiskutu aktar bir-reqqa dawn it-tliet skemi. Aħna ħeġġu l-laqdi sportivi biex japplikaw għaw dawn il-fondi. U għalhekk fid-29 ta' Novembru se nkun qegħdin organizzaw attività, se tkun attività pjuttost kbira fejn se nkun qegħdin nispjegaw fid-dettall propju dawn l-iskemi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima qal li l-budget tas-sena d-dieħla fi investiment ta' 18.7 miljun euro. Dawn il-flus qed jiġu investiti mhux biss biex l-atleti jkunu jistgħu jgawdu mill-aħjar faċilitajiet sportivi fil-livell internazzjonali, imma wkoll għall-atleti, l-uffiċjali u żgħażagħ biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li għal darb'oħra permezz ta' fondi li ġejjin mill-Kummissjoni Ewropea qegħdin jingħataw aktar opportunitajiet lill-isportivi biex jitħarġu u jiksbu opportunitajiet lil hinn minn xtutna.